F'Mater Dei bdew jintużaw dawk imsejħa bħala smart cabinets li permezz tagħhom jinżamm rendikont aġġornat ta' għodda u aċċessorji oħra li jintużaw fl-operazzjonijiet. Dan qed iwassal biex is-servizz tas-saħħa pubbliku iħallas biss għal dak li jintuża. Waqt żjara fuq il-post, il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li s-sistema provduta minn kumpanija privata toffri għadd kbir ta' vantaġġi. Nkunu nafu eżatti item x'inhu ħireġ u allura dejjem nafu l-istokk eżatti fejnu u niristgħu nirreplacejaw wieħed. Iktar importanti minn hekk il-Gvern minflok qed jonfoq dawk it-19 miljun jixtrihom darba fil-bidu tas-sena u mbagħad iħalli dak l-istokk mejjed u qed jieħu minnu. Qegħdin inħallsu biss meta nużaw l-item partikolari, ġifieri qegħdin naturalment inħallsu pay per use u l-istok hija dejjem għand l-aġent u l-aġent dejjem jidaħħal l-istok il-ġdid ġew daw il-cabinets. Il-ħsieb huwa li din is-sistema tkompli tinfirex mal-isptar kollu u bekk tkopri l-operazzjonijiet kollha. Il-Ministru għas-Saħħa rrimarka li fost il-vantaġġi ta' din is-sistema hemm dak ta' traċċabilità. Imma mbagħad importanti wkoll li kull item li qed joħroġ minn daw il-cabinets nafu f'liema pazjent mar għallima l-operazzjoni minn ħadu u minn poġġeġu dak il-pazjent biex hekk xi darba bikun meta jkun hekk l-ħars qatt ikun hemm xi problema u ġieli jkun hemm problemi mod internazzjonali l-manufacturer jgħidilna rridu naraw pereżempju x'ġara minn dawn l-items, inkunu nistgħu nittracew il-pazjenti tagħna biżżejjed mod sikur. Bekk, grazzi għal din is-sistema l-ġdida se jitnaqsu b'mod drastiku l-ispejjeż involuti u l-Gvern ikollu iktar flus f'idejh għax ma jixtrix dak li jkollu bżonn minn qabel, flus li jużhom għal investimenti oħra fl-istess settur.